Il-qasma li teżisti fih dan il-Partit Laburista tkompli tiddomina l-aħbarijiet. Tant li issa anke l-President stess tal-Partit Laburista Ramona Attard ikkonfermat li teżisti din il-qasma u nuqqas taqbil b'kandidati saħansitra anke jużaw it-terminu pulċinell biex jitajru pubblikament. Il-Partit Laburista għandu opinjonijiet differenti fih danu. Sa ċertu kliem sa ta' ma ntużawx. Waqt il-programm tar-radju Għandi xi ngħid immexxi mill-Professur Endro Zoppardi, Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino semma diversi sitwazzjonijiet li seħħew fl-aħħar jiem u ġimgħat li effettivament komplew jikxfu l-qasma li hemm fih dan il-Partit Laburista. Ma kienx il-Partit Nazzjonalista li kellu sindku li jgħid deputat Pulcinello Giddib, ma kienx il-Partit Nazzjonalista li kellu iċ-ċermen tal-medja tiegħu li bqabat jgħix bil-faqar il-Ministru tal-Ambjent. Ma kienx il-Partit Nazzjonalista li kellu sindku kandidat fuq l-aħħar distrett li ħareġ fuq Facebook jgħid li hemm kandidati fid-distrett jew taqabdu n-nies biex jikkritikawh. Ma kienx il-Partit Nazzjonalista li kellu ex-kap fl-aħħar ġimgħatej li ħareġ fuq il-medja jeddet il-kap tiegħu. Meta mistoqsija dwar l-ex Prim Ministru Joseph Muscat u l-intervista li kien tali Times ftit tal-jimilu, il-President tal-Labour spiċċat f'pożizzjoni li anke jgħid iddefendih billi talludi li dan huwa kapitlu magħluq. Risposta kienet fl-intervista nnifisha ta' Joseph Muscat li ta' jiġifieri jekk wieħed jara kienet intervista, kien hemm nistedinkom morru warawha u ssibu ir-risposta hemmhekk. Illum Joseph Muscat m'għadux mexxej ta' dan il-partit, m'għadux laqqas membru parlamentari u għalhekk naħseb ir-risposti huma ovvji. Ramona Attard qalet ukoll li ma taqbilx ma dak li qal il-Ministru Edward Zammit Lewis meta għajjar li l-poplu Malti ġaħan, iżda fl-ebda ħin ma sejħitlu fl-uffiċċju tagħha biex twissieħ għall-aġir tiegħu. Konferma ċara li ma trix taqbes għall-laburisti li ġew insulentati. Ħadd mhu ġaħan, kulħadd għandu ir-rispett. Fl-istess programm, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista tkellem dwar il-working group illi twaqqaf fih dan il-Partit Nazzjonalista sabiex ikompli jaħdem fuq dak li ħareġ mill-inkjesta pubblika dwar l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Hawn huwa fakkar li hemm Ministri tal-Gvern Laburista li instabu ħatja li permezz tagħhom inħolqot klima ta' impunità f'pajjiżna u li wasset għal dan il-qtil ta' ġurnalista.